Min iswed għal aħmar, mill-vari tal-ġimgħa kbira għall-istatwa tal-Irxoxt. Din hija l-libsa ġdida li tingħata Knisja Kattolika f'tem ta' 24 siegħa biex jiġi iċċelebrat l-ikbar misteru fit-tagħlim Kattoliku. Dan l-istazzjon żar il-Knisja ta' Ħall-Qormi fil-Parroċċa San Ġorġ fejn kienet evidenti l-attività biex kollox ikun lest għal quddiesa ta' Sibt il-Għid. Is-San Kristan u Reffiħ elenkaw għall-ħidma l-kbira li titwettaq fil-Knisja sabiex kollox ikun lest għall-festa tal-Għid. ċeta xogħol li tkun li l-bieraħ waqt tkun ħeġa l-proċessjoni tal-ġimgħa l-kbira, nippreparaw ħafna mix-xogħol speċjalment inżammaw brodelli tal-vari u affarijiet biex jidħol kollox postu. U llum il-bambineriet il-ġurnata tibda minn kmieni filgħodu u nibdew mixjin inżarmaw il-vari u kollox. Kif qed tara l-ħin qiegħed wieħed ieħor l-10 ġa daħħalna ħafna mill-vari l-ġewwa bil-għajnuna ta' dawk kollha li jiġu jtuni daqqatit. Unnek attività kbira, jkun hemm fil-ġimgħa kbira, daw in-nisa tara hawnhekk jiġu filgħodu biex inżarmaw il-vari, kulħadd jieħu ħsieb il-vara tiegħu. In-nisa natfu l-art u jiġbru l-ħaxix li jkun hawn li jintużaw fil-vari u fl-għaxija kellna l-funzjoni għal Sibt il-Għid. Ma tonqos ukoll il-mużika u l-kant ikun wieħed ta' ferħ wara l-40 jum tar-Randan. Bħalissa bħalma taraw qed nibdlu kollox, jiġifieri minn iswed tal-aħmar, l-artali bitriħi differenti, fjuretti fl-artali kollha l-maġġur armat prima klassi. Kif ukoll jiena l-organista tal-kor, jiġifieri kan differenti, kollox ferrieħi bl-alleluja, differenti minn tar-Randan. Ix-xogħol għall-Għid ma jsirx biss fil-Knisja, iżda anke fit-toroq li minnha se tgħaddi l-proċessjoni bl-istatwa ta' Kristu Rxoxt. Ma jonqsux ukoll l-aħħar preparazzjonijiet fil-kxejjen għall-figolli tal-Għid.